Il-ġonna tal-Palazz ta' Sant'Anton ħadu l-ħajja waqt festa ċitru kif ġemata persuni żaru l-attività li kienet karatterizzata minn festa ta' ħlewitz u ikel. L-ingredienti kienu komuni. Lumi, l-arenċ u mandolin fost l-oħrajn. Minn kejkijiet, ħelu, ġamma u prodotti kreati mill-kokijiet tal-Palazz ta' Sant'Anton. Għall-arenċ masur frisk u taħdidiet prattiċi dwar l-użu ta' ċitru. Għetna muskoms għabbażi ta' l-arenċ. Użajna l-qoxra, użajna nkalmera tal-arenċ biex naqdu l-ġina. Għadin namlu zeppoli friski, issa dan il-ħin nimlom bl-irkotta friska u ntu għala senza tal-arenċ u koll. Onek fil-ġurnata Sant'Anton illum skoprejna l-versatilità u l-użijiet varji tal-arenċ. Ek kif intuża f'diversi riċetti u anka diversi persuni għalunna u koll li talmu ħafna minn din l-attività. Qed nitgħallem ħafna u esperjenza ġdida x'nista' nagħmel. Llum veru tallimt riċetti ġodda. Peress li dal-aħħar bdejt id-dieta ħallini li sani u għada minn daw. Iktar kmini għamel riċetta bit-tiġieġ bil-arinċ u jiena dejjem nagħmel ħafna tiġieġ il-forn imma ma tantx kelli options tiddeq tagħmel l-istess ħaġa u llum tallimt xi ħaġa ġdida. Iwa interessanti ħafna din ir-riċetta u ħammur nipprovaħħa. Għax sabiħa u tajba, sostanzjuża u bil-arinċ ukoll. Jiena jinteressawni fejn jidħol prodott Malti. Skoprina wkoll xi jiddistingwi l-arinċ Malti minn kwalunkwe l-arinċ ieħor. L-iktar ħelu l-iktar li nużaw iż-żesti u l-qoxra ġifieri nħokkuha u nħaltuha mal-irkotta. Il-arinċ huwa kollu mill-ġonna ta' Sant'Anton, hekk kif tfal jattendu diversi skejjel mid-dew idejhom biex jgħinu fil-ġbir u l-pakkjar ta' ċitru fil-boros. Taħna hawnhekk inkunu qegħdin inservu bħala l-arenċ frisk. Vitamina C li bħalissa importanti ħafna li kulħadd isostni ruħu minħabba l-influenza u l-mart li jkun hawn. U dal-arinċ partikolari imma x'inhu dal-arinċ? L-arinċ jekk idduq u vera tajjeb ħafna. Il-arinċ bnin u l-atmosfera impressjonaw ukoll ta' turisti. Saħansitra anke ġurnalista mill-Korea t'isfel li qed iżżur Malta l-ewwel darba. It's really delicious. L-attività saret bris il-Fondazzjoni Malta Community Chest Fund.